Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal This is the new Toyota Rona. At Continental Cars. For the love of food, Golden Drop. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Fil-Malta u fil-Isqallija. Illum ħammorru f'Raħal fejn il-ħajja ddur madwar ħaġa waħda, it-tadam. Pacchino huwa magħruf mad-dinja kollha għat-tadam b'toma ħelwa u vibranti li jipproduċi. Illum ser inqatta ġurnata fil-kampanja naħsad it-tadam, nitallem it-teknika tal-koltivazzjoni, per fuq kollox nitallem kif b'modi differenti dan il-frott jista' jsir ikel straordinarju. Knockabout Sicilia jibdissa. Batt insuq lej Pacchino, 40 minuta bot minn Pozzallo, biex niltaqa' ma' ħabib tiegħi, Enzo, bidwi dedikat lil familja tiegħu ikkultivat dawn l-artijiet għal ġenerazzjonijiet sħaħ. Il-passjoni ta' Enzo għat-tadam hija leġġendarja u llum ser ikun il-gwida tiegħi u ser jaqsam magħna l-arfin profond u l-imħabba tiegħu għal din is-sena. Mitħawwil sal-ħsad. Enzo ser jiżvela s-sigriti wara t-tadam ta' Pacchino. Dan huwa Enzo, bidwi Siċiljan li grazzi għal dawn l-eliqi jaqla l-ħobża ta' kuljum biex jgħajjex lill-familja tiegħu. Ciao! Enzo jispeċjalizza fil-kultivazzjoni tat-tadam, frott staġjonali u ħaxix ieħor. Huwa jipprattika metodi tradizzjonali u ċiklu naturali tal-istaġuni sabiex jiżgura il-ġenwinità u l-kwalità. F'dawn l-eliqi Enzo għedni li se jdawwarnu witin id-dettalji kollha dwar il-professjoni tal-bidwi. Apparti minn hekk, jiena ser nxammar il-kmiem u nagħti daqqatit għax ser naħżdu it-tadam. Din l-esperjenza qed nistennija b'mod ħerqan. Ejja ħanibdew. Ftit kilometri l-bot miċ-ċentru ta' Pacchino, f'nofs isbuħija ta' Sqallija issib razzett tal-familja li jikkultivaw il-veru essenza tan-natura. Hawnhekk it-tadam ċirasa, il-ħxejjex ħodor u l-frott frisk jitrawmu b'attenzjoni u jiġu trasformati f'teżori artiġjanali. Minn slazzi u ġammijiet mimlija toma għal marmellati, felfel u ħafna aktar. Kull prodott jippreserva l-freskezza tal-istaġuni u jagħmilha possibbli li tgawdi dawn it-tjubiji matul is-sena kollha. L-eliqi huma maħduma f'armonija mar-ritmu tan-natura u jirrispettaw iċ-ċiklu tal-ħajja, tal-uċuħ tar-raba. Il-missjoni hija waħda sempliċi, li tikseb ġenwinità assoluta u li jitwasslu prodotti bnini u tal-ogħla kwalità. Tajbin biżżejjed biex isebbħu kwalinkwe mejda, anzi jitrasformawha f'nobiltà. Enzo jispjegali li apparti tkabbir tat-tadam huwa jieħu ħsieb ukoll ħafna aktar xtieli u siġar, fosthom is-siġar taż-żebbuġ li jiffjorixxu taħt ix-xemx Siċiljana. Enzo jipproduċi wħud mill-aqwa żjud ekstraverġni tar-reġjun. Varjetajiet ta' siġar ta' żebbuġ lokali bħal Nocellara del Belice u Bianco Lilla jipproduċu żejt ta' kulur aħdar debi b'toma distintiva u friska, b'toni ta' aqoċ, weraq tat-tadam u lews. Enzo kompla jispjegali li s-siġar li xi wħud minnhom maturi sew anke sekli huma simbolu ta' reżiljenza u wirt li għandhom eruq fondi fit-tradizzjonijiet tal-art. Magħrufa għal kwalità għolja tiegħu iż-żejt ta' żebbuġa ta' Pacchino huwa pilastru fil-kċina Siċiljana. Kif qed taraw hawnhekk fir-razzett ta' Enzo qegħdin imdawrin bis-serer tat-tadam li huma simbolu tal-agrikoltura
fejn it-tadam ċirasa jikber f'mikroklima ideali. Għaw minnu tal-opinjoni li s-serer edin hemmhekk sabiex jisfurzaw il-pjanti biex jikbru. Minant Enzo tallimt diversament. Enzo, come funziona il sistema della serra? La serra è un qualcosa che protegge le piante, li protegge semplicemente dalla rugiada mattutina, dalla pioggia. Dawn l-istrutturi jirregolaw id-dawl tax-xemx u t-temperatura u jippermettu produzzjoni matul is-sena kollha. L-ambjent ikkontrollat itejjeb it-toma, jipproteġi t-tadam mill-insetti u jżomm ir-reputazzjoni tar-reġjun għal tadam ta' kwalità għolja. Enzo kompla jispjegali li tħejjija tas-serer għat-tadam tirrikjedi ħafna ħidma. L-ewwel l-art tiġi analizzata u arrikkita b'nutrijenti. Is-sistema tal-irrigazzjoni jiġu installati għal tisqija preċiża u s-serra tiġi mnatfa biex jiġu evitati l-insetti. Żriera u nebbieta jintażlu bir-reqqa u jitħawlu f'sodda li tkun imħejjija b'distanza kkalkulata għat kabbir u ċirkolazzjoni tal-arja. It-tadam ta' Pacchino huwa magħruf għal kulur aħmar vibranti, għal konsistenza mlaħma u t-toma ħelwa tiegħu. Dan kollu grazzi għal klima unika u l-ħamrija fertili ta' sqallija. Ikkultivat b'attenzjoni dan it-tadam huwa ċċelebrat globalment għat-toma intensa tiegħu u jagħmlu famuż fil-kċina mediterranja u ingredjent essenzjali fil-platti Siċiljani awtentiċi. Enzo ikabbar u jipproduċi 8 tipi ta' tadam u jiggarantixxi ħsad konsistenti matul is-sena kollha. Enzo għadu kemm qed jispjegali li f'dawn is-serer ma jidħol l-ebda macchinarju. Enzo, qua dentro non entra nessun macchinario. Qui dentro i lavori nel pomodoro non vengono fatti da macchine, vengono fatti tutti in modo manuale. Il-ħsad tat-tadam bl-idej jiżgura preċiżjoni u kura. Jiġi evitat li l-ġilda delikata titqatta jew tinqaras mill-makkinarju. Il-magni jistgħu jħallu ħsara fuq dan il-frott. Il-ġbir bl-idej jiżgura li jinġabar biss it-tadam il-misjura. Dan il-metodu jiżgura li tinżamm il-kwalità u t-toma tat-tadam u jimminimizza ħsarat lejn il-frotta. It-kabbir ta' dawn il-pjanti, il-ħsad tat-tadam huwa xogħol li jitlob l-ikbar reqqa. Waqt li qiegħed f'din il-serra, f'din it-tranquillità, ma nistax ma naqafx u ma naħsibx dwar kemm hemm nies li qegħdin jiddedikaw il-ġranet sħaħ tagħhom għal dan ix-xogħol li jagħmluh b'tant passjoni sabiex kull wieħed waħda minna ikun jista' jkollu dan it-tadam hekk bnin u tajjeb fuq il-mejda tiegħu. Ħamorru għal waqfa żgħira ta' riklami, iqpaw hemmhekk għax għandi iktar x'naqsam magħkom u Enzo għandu iktar xurina. Iqpaw hemmhekk. Knockabout jirringrazzja lil Side over the seas with Virtue Ferries. Hawnhekk f'dawn is-serer viċin dawn il-pjanti u dan it-tadam bl-ispjegazzjoni ta' Enzo daqshekk viċin in-natura tħoss sens ta' apprezzament iktar għal dak li jasal fuq il-mejda tagħna u iktar għal dak li għandna x-xorti li nkunu nistgħu nieklu. Hekk kif Enzo kompla jispjegali fuq it-tadam, ir-ritmu tal-ħsad tat-tadam issa sar kważi meditattiv. Laqatni kemm kull tadama titlob kura u attenzjoni, billi tinqala bil-mod minn maddilja. Hija ħidma ta' mħabba, waħda li Enzo jitrażmettija ma' kull moviment. Iżda l-kompetenza ta' Enzo tqanqalli l-kurzità li lin minn dawn it-tadam vibranti. Ir-razzett tiegħu huwa kenn b'varjetà ta' ħxejjex u frott. Enzo dawwarni fl-eliqi tiegħu fejn jirnexxilu jkabbar ħxejjex oħra, bżar ikkulurit
u diversi delizzi staġjonali. Kull sezzjoni tar-razzett tiżvela aspett differenti tad-dedikazzjoni u l-ħila tiegħu. Ifhem, impossibbli. Hawnhekk b'dan il-ġmil kollu ma tnaqqarx u ma tikolx. Dawn il-preservi u ġammijiet, Enzo u l-mara tiegħu Silvana jippreparawhom skont riċetti li wirtu mingħand il-ġenerazzjonijiet ta' qabilhom, però huma qegħdin joħolqu innovazzjonijiet grazzi għal ħxejjex tagħhom sabiex ikunu jistgħu jgħadduhom għall-ġenerazzjoni li jmiss. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona. At Continental Cars. If it's bacon, it's Fior di Vita. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Ciao! F'dawn li Enzo għedni li se jdawwar nuwitin id-dettalji kollha dwar il-professjoni tal-bidwi. Apparti minn hekk, jiena ser nxammar il-kmiem u nagħti daqqatit għax ser naħżdu it-tadam. Enzo għadu kemm qed jispjegalli li f'dawn is-serer ma jidħol l-ebda macchinarju. Enzo, qua dentro non entra nessun macchinario. Qui dentro i lavori nel pomodoro non vengono fatti da macchine, vengono fatti tutti in modo manuale. F'nofs dan ir-razzett hawn żona speċjali magħrufa bħala il-ġnien tal-Eden. Dan il-ġnien mimli bl-istorja kien sors ta' ikel għall-familja, għall-ġenerazzjonijiet. Enzo kompla tradizzjoni jiġbor il-prodotti friski kull sena, bħalma għamel missieru Giorgio fil-passat. Hawn l-art tagħti diversi frott u ħxejjex u kull ħsat huwa xhieda ta' snin ta' kura u dedikazzjoni. Mhux biss ġnien iżda memorja ħajja tal-familja, wirt u kliem in-natura li jassiguraw li l-familja dejjem għandha dak li trid ta' kull staġun. Qiegħed pakkino flimkien mal-ħabib tiegħi Enzo, għattajna ftit ħin mhux ħażin fis-serer, naħżdu t-tadam tal-limt li t-tadam trid timmaniġġjah bir-reqqa sabiex tippreserva kemm jista' jkun il-prodott sabiex ovvjament issalva kemm jista' jkun minnu sabiex jasal imbagħad għand il-konsumatur. Enzo, adesso è la parte più anticipata da me, è la parte della degustazione. Ci sediamo? Ci sediamo, andiamo a sederci. Wow.
Mit-tadam, frott u xejjex oħra, Enzo jirnexxielu joħloq il-preservi ġammijiet u tzlazzi kollha maħduma skont ir-riċetti li wiret mingħand il-ġenerazzjonijiet ta' qablu. Wiret ukoll il-kura u l-passjoni għal ħxejjex li tipprovdi din l-art prestiġjuża. Dawn il-prodotti artiġanali jaqbdu l-essenza tax-xemx, il-klima u l-ħamrija fertili ta' Pacchino. U issa, flimkien mal-mara tiegħu Silvana, se jdowquni wħud mill-aktar prodotti li huma l-qalbhom. Dawn il-preservi u ġammijiet, Enzo u l-mara tiegħu Silvana jippreparawhom skont riċetti li wirtu mingħand il-ġenerazzjonijiet ta' qabilhom, però huma qegħdin joħolqu innovazzjonijiet grazzi għal ħxejjex tagħhom sabiex ikunu jistgħu jgħadduhom għall ġenerazzjoni li jmiss. Enzo, poġġejna bil-qeda hekk, il-prodott tagħkom li jasal għand il-konsumatur li taħdmu fuq b'tant imħabba ma jasalx biss frisk, imma jasal ukoll f'dawn il-verżjonijiet daqshekk speċjali. Minn fejn ġiet l-idea? Enzo spjegali li l-idea tal-konservazzjoni tal-prodotti fil-vażetti bdiet madwar 10 snin ilu. Imwettqa minn xewqa li jevitaw il-ħela u r-rimi tal-ħxejjex tagħhom u brieda li waslu l-aħjar użu mill-ħsad ta' dawn ir-raba. Permezz ta' din il-konservazzjoni tat-tadam u ħxejjex oħra, żguraw li xejn ma kien ser jinħela. Ħolqu mod biex itawlu l-ħajja tal-ħxejjex u l-frott, bir-riżultat li jistgħu jitgawdew lil hinn mill-istaġun tal-ħsad. Din il-metodoloġija mhux biss tnaqqas l-iskart, iżda tagħti provista konsistenti ta' ikel ta' kwalità għolja. Kull vażett huwa ċelebrazzjoni ta' metodi tradizzjonali li jippreservaw it-tomid vibranti tal-frott u l-ħxejjex staġjonali. Minn ġam tat-tadam ħelu misjur mix-xemx għal preservi avventurużi tal-felfel pikkanti. Kull vażett jirrifletti d-dedikazzjoni u s-sena ta' din il-familja. Dawn il-preservi mhux biss itejbu l-platt tal-ikel, iżda joffru wkoll toma tal-wirt agrikolu għani Siċiljan u jġibu awtentiċità mediterranja lejn l-imwejjed. Xi ġmiel, ma nafx hekk għax jinżaqqiq, però għalija meta l-ikel jiltaqa' mal-artiġġanat tkun il-veru opra tal-arti. Ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami kif tiġu lura ħankompli nurikom għax ma nistax indowwaqkom iktar x'kapaċi jagħmlu Enzo u l-mara tiegħu Silvana. Knockabout jirringrazzja lil Light over the seas with Virtue Ferries. Għandi appell għat-telespettaturi żgħar ta' Knockabout Sicilia. Flimkien ma' United Colors of Benetton irridu naraw ir-ritratti tagħkom xitwin. Forsi meta mortu xi vakanza fuq is-silġ jew inkella bl-umbrella tax-xita intom sejrin l-iskola. Ibatuli dak ir-ritratt permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook owenbonnici.tv u grazzi għal United Colors of Benetton tistgħu toħorġu rebbieħa. Enzo qasam miegħi fatt interessanti dwar dan it-tewn kbir. Biex tgawdi t-toma tiegħu fl-ikel, dan it-tom għandu jiġi maħkuk u mhux imqatta. Dan it-tip ta' tom huwa maħluq speċifikament biex jiġi kkunsmat mitħun bħala patè, toma rikka u għamla morbida meta jiġi maħkuk. Huwa dettall żgħir iżda importanti li jtejjeb kif dan it-tom speċjali jagħti l-aħjar riżultati fil-kċina u jassigura li l-essenza veru tiegħu titgawda f'kull gidma. Din il-ġurnata tiegħi hawnhekk f'Pacchino kienet waħda profonda fil-qalba tal-agrikoltura Siċiljana. Hawnhekk ma' Enzo mhux biss kont viċin it-teknika u l-mod kif jinħadem l-għalqa, però apparti minn hekk ukoll kelli ċans inkun daqshekk viċin ta' dawn it-tomiet awtentiċi Siċiljani. Enzo, grazie mille per averci ospitato e non vedo l'ora di ritornare ancora. Grazie. Grazie a voi, grazie a voi. Niltaqgħu għal Knockabout Sicilia li jmiss. Saħħa. Knockabout
qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Koliosh Authentic Greek Yogurt. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement.